Matul din il-kampanja elettorali l-Partit Nazzjonalista fuq quddiem nett il-Prim Ministru Lorenz Gonzi injoraw il-mistoqsijiet li sarulhom dwar kemm se jiswa l-pipeline tal-gass bejn Malta u Sqallija. Lanqas fil-politika tiegħu dwar l-enerġija li ppreżenta lejn elezzjoni ġenerali, il-Ministru George Policino ma qal kemm se jiswa l-proġett tal-pipeline tal-gass. Iżda fl-abbozz oriġinali ta' din il-politika li jmur lura għal Settembru li għadda u li One News għandu kopja tiegħu jingħad li l-pipeline tal-gass bejn Dellimara u Sqallija jiġi jiswa 770 miljun euro. Fil-programm elettorali tiegħu il-Partit Nazzjonalista qed iwiegħed li b'finanzjament mill-Unjoni Ewropea se jinbena pipeline tal-gass li jaqgħad lil Malta ma' Sqallija bil-mira li jkun lesta l-2018. Meta kien qed jieħu sehem f'intervista fuq Radio 101 is-Sibt filgħodu, Lorenz Gonzi konferma dak li kien irrappurtat fil-ġurnal In-Nazzjon dwar il-pakkett finanzjarju għal Malta mill-budget tal-Unjoni Ewropea. Jiġifieri li 63 miljun euro jistgħu jintużaw għal proġett tal-pipeline tal-gass. 63 miljun ikunu jistgħu jintużaw għal proġett biex nagħmlu pipe tal-gass, issa mhux il-kejbil tal-elettriku, pipe tal-gass minn Malta għal Sqallija li linkjana maqbija tal-grid Ewropew. Dan ifisser li bl-istima ta' 770 miljun euro ikkwotati fl-abbozz tal-politika tal-Gvern dwar l-enerġija, l-Unjoni Ewropea se tkun qed tiffinanzja biss 8% tal-proġett tal-pipeline tal-gass. Id-differenza bejn in-nefqa kapitali fuq il-pipeline tal-gass li qed ikun imwiegħed mill-Partit Nazzjonalista u l-fondi tal-Unjoni Ewropea li jistgħu jintużaw fuq dan il-proġett hija ta' 700 miljun euro. Din l-ispiża ma ġietx ikkunsidrata